Tnieda pass importanti fil-proċess ta' tiġdid tal-karti tal-identità bissa l-aħħar ta' din is-sena kulħadd f'pajjiżna jkollu dokument validu. Lan tal-proċess huwa li aktar servizzi ikunu eqreb ta' ċittadini Maltin u Għawċin permezz tal-kunsilli lokali mxerdin fil-pajjiż. U stmat li bejn Jannar tas-sena l-oħra u Diċembru li ġej se jkunu skadew b'kollox mal-191,000 karta tal-identità. Dan fil-waqt li sissa tiġa iġġeddu ftit inqas minn 120,000 minnhom. Waqt konferenza tal-aħbarijiet l-4 filgħodu tħabbar li biex il-proċess ta' tiġdid jitħaffef ittieħdu ċerti inizjattivi fosthom żieda fil-ħaddiema, estensjoni tal-ħinijiet u xogħlijiet infrastrutturali fejn inħolqot sistema ta' one-stop shop għal servizz aktar malajr. Waqt l-Expo ta' din is-sena, l-Aġenzija Identità wkoll irnexxiela iġġeddet 60% iżjed karti tal-identità fuq is-sena l-oħra b'rekord ta' 860 dokument. Il-kap eżekuttiv ta' Identità, il-Kurunell Dr. Edric Zara, qal li issa l-proċess ta' tiġdid tal-ID cards se jkun aktar qrib in-nies b'aktar kwalità u iżjed effiċjenti. Issa ħriġna b'inizjattiva oħra li jekk wieħed għandu bżonn iġeddet il-karta tal-identità imur fil-kunsill lokali tiegħu fejn qed isir arranġamenti fejn hemmhekk jimla l-formula joħdulu il-biometrics, joħdulu d-data tal-individu u mbagħad hemmhekk jista' jiġbora jerġa' minn fejn jixtiequ jew mill-ħabb jew mid-identità. Hekk x'għamilna li ersaqna iktar viċin il-pubbliku u qed innaqsu l-iskariġġ tal-pubbliku. Il-Ministru Byron Camilleri preżenti għat-tnedija tas-servizz qal li f'Għawdex il-proċess ta' tiġdid tlesta b'suċċess tant li sar direttament mill-kunsilli lokali biex kull Għawċi seta' jinqeda bla diffikultà u b'mod aktar faċli. Huwa qal li t-tiġdid tal-ID cards f'Malta se jkun qed isir mill-lokalitajiet ukoll, se jkun eqreb taċ-ċittadin u aktar konvenjenti għal kulħadd. Camilleri ringrazzja lil ħaddiema għall-impenn tagħhom u faħħar ukoll il-kooperazzjoni tal-kunsilli fil-proċess kollu. Kien hemm żmien li kienu qataw qalbhom illi l-karta l-identità f'pajjiżna kulħadd ikollu waħda valida, illum aħna differenti. Qed naraw li sal-aħħar tas-sena kulħadd f'pajjiżna jġeddet il-karta tal-identità tiegħu. Kien hemm aktar minn 200,000 karta l-identità x'tiġġedded, aktar minn nofs diġà minnih. Il-pass li jmiss huwa li mmorru f'diversi kunsilli lokali madwar Malta li Għawdex diġà morna fejn allura jingħata servizz minn hemmhekk, jingħata servizz mill-aktar post viċin tiegħek ġewwa l-kunsill lokali tiegħek. Irridu illi naraw li sal-aħħar tas-sena kulħadd ikun ġeddet il-karta l-identità tiegħu anke bl-iktar mod komdu possibbli għall-klijenti ta' identità.